Jeħtieġ ekonomija b'saħħitha għal futur ta' uliedna, mod speċjali fejn tidħol l-edukazzjoni. Fid-diskors tiegħu id-Deputat Nazzjonista Puli rikonoxxa li pajjiżna jinsab għaddej minn żmien ta' sfidi kbar minħabba l-pandemija tal-Covid, fosthom fejn jidħol l-irkupru ekonomiku u l-impatt fuq l-edukazzjoni. U qal li dan kollu qed juri d-diversi nuqqasijiet fit-tmexxija ta' pajjiżna li ma' effetti se jibqgħu jinħassu matul is-snin li ġejjin. Puli qal li matul l-aħħar snin taħt Gvern Laburista rajna biss nuqqasijiet ta' rispett lejn l-edukaturi, nuqqas ta' pjanar fil-bini tal-iskejjel u nuqqas ta' pjanar fis-sistema edukattiva. Tant li Gvern ippreżenta biss ħolm flajru f'dan is-settur. Għandna bżonn ta' viżjoni tajba. Għandna bżonn ta' viżjoni li hija bbażata fuq pilastri importanti. L-ewwel nett li nassiguraw li uliedna jirnexxu l-koll. Jiġifieri dan jirrikjedi sens kbir ta' ġustizzja soċjali. Edukazzjoni li tiftaħ l-imħuħ ta' żgħażagħ li jitalmu, ta' żgħażagħ u tfal li jakkwistaw edukazzjoni ta' mod kif jirraġunaw b'mod kritiku f'dinja li qed tinbidel. Mela allura rridu nagħmlu tibdil, rridu nagħmlu reviżjonijiet. Il-kelliem għall-edukazzjoni u l-isport qal li fl-aħħar snin rajna biss ministri li marru lura minn kelmthom wara li żbaljaw fil-politika, li ma' politika suppost taħdem għan-nies u l-futur tal-Maltin u l-Awċi. Puli qal li wara l-isfidi li pajjiżna esperjenza u għadu qed jesperjenza kawża tal-COVID-19 hemm bżonn pjan konkret għal wara li għaddi dan il-perjodu.